X'tagħmel jekk tkun f'eżami importanti ħafna u sieħbek joffrilek biex tikkopja? X'tagħmel jekk fuq il-post tax-xogħol ta' fuqek jibda jittantak kuljum? Il-familjari ta' persuna li għadha kif mietet għandu jkollhom dritt jiddeċiedu li ma jagħtux l-organi tagħha? Jew jekk hemm bżonnhom biex jgħix xi ħadd ieħor, it-tobb għandu jkollhom dritt jaqbdu jieħduhom. Niddiskutu dawn is-suġġetti kollha f'xarabank dal-waqt.